Kemm ħajdum, kemm ħajdum. Thank you. Wasat. Kemm dobt? Isma liħor kem dom. Tal-lum il-ħat ta' Sunday driving inkun jien. Sunday driving xiku. Ġifi toħdi s-suq bil-30 jek jista' jkun fil-fast lane, bil-kwietek, relax. U taf kif tinduna kol għaddej bil-Sunday driving? Kif? Għax iġi ta' warajk u jurik s-suba. Da biex għajdlek kollu sew sieħbi. Ne, subi ieħor ikun. Isma, trik kafe? Ija, ħan ixrob da u ġibliħa. Somma, da inti xrob tal-kafe kollu? Ija. Jien smajt li l-kafe għadġillek il-metabolizmu, ma jek xrob da kollu ngħidlek il-korsa tal-motor drom ġo fik edha. Għandi xi ngħidlek. Tinġibu tnejn mill-irqaq flok kafe? San, Aw. pregnant. Min? Min, mux jina għent għedin għawnek ħazra, pregnant. Dof. U biex ngħidlek, rajta tqawwiet jien. Issa jina għasen u tajċej, minni. Ej, ma jien notajta, ma mux ħaġa riħa taqbad t-tmur u tejtu di ma n-nis. Tortijaj. Tortijak zgur, tijaj, mux, tortijak. Misna għallejtu ġawja. Missej, vera għalejtu ġewa. Irbattu jenu kol. Il-battu. Il-battu ma xiex il-battu. Min fej il-battu? Min onqu, irbattu. Ma kollu ta' xej. Li ftakara kem nafnis. Taf li int l-għal li għasmajt li rabtu minn onqu. Farijiet daw, tikberu titallem fil-ħajja. Sitta ħajkolli. Sitta. Sitta ħajkolla. Sitta. ċajl care center ħajkollu bżon itlaq mid-dar, sib ximkien ikbar. Ma għazom ma mandi, jgħanti jom da, għanti jom. Ma ħatamlu ma non fader. Għannun fader. Ma nasar jomlu anka l-klip. Somma, klip. Slajda xisibġien. Li ma nistax nifem. Kif il-kelb tal-botti għaj. Laħħa li ma mara grade dejn temmen. Tafx kellu l-kelb tijak? Great Dane. Dane. Iwi għafx. Kafe.